storika għal-Partit Laburista. Kulħadd jaf il-Partit Laburista fil-Belt dejjem kienet diffiċli li nieħdu l-maġġoranza. F'dan il-mument il-Beltin fehm illi sar ħafna xogħol mill-Gvern Laburista biex minn Joseph Muscat, il-Gvern ta' priorità l-Belt Kapitali. Illum il-Belt Kapitali tagħna hija infittxija mhux biss fit-turisti ma' mill-Malti stess jippreferu li jidħlu l-Belt biex jieħdu gost mal-familja tagħhom. Hemm ħafna x'nagħmlu, jiena l-wieħed kunsill immexxi minni se jkun miftuħ għal-residenti kollha. Sal-elezzjoni tal-Kunsill għall-familji kollha, nazzjonalisti u laburisti, sew dawn li votaw lilna u anke le. Aħna Beltin importanti li nagħtu priorità lill-familji Beltin u speċjali dawk il-familji li waqgħu xi ftit lura. Aħna wkoll fil-Belt jiena waqt id-door to door stajt nota anke familji li forsi il-Beltin maġġoranza tagħhom jgħixu tajjeb. M'għandek ftit familji li waqgħu ftit lura, jiena se nkun qiegħed ninsisti biex dawn in-nies joħorġu anke forsi dak il-faqar li laħaq. Jiena nawgura lill-Beltin kollha u l-uffiċċju tagħna huwa d-dar naturali għal kulħadd. Merħba lil kulħadd fil-Belt Valletta. Jiena miftuħ għall-idejat u suġġerimenti biex fil-5 snin li ġejjin nagħmlu l-Belt Valletta